Il-Partit Nazzjonalista li jemmen li Malta ma kellix bżonn power station ġdida u li meta kien fil-gvern lanqas lesta l-interconnector li tant kien ilu jitkellem dwaru m'għandu l-ebda kredibilità jitkellem dwar il-provista tal-enerġija. Dan saħħu l-Partit Laburista fis-stqarrija li ħareġ is-Sibt li fiha rimarka li kieku għadna fuq il-parir tal-Partit Nazzjonalista kieku l-pajjiż ilu snin mingħajr provista biżżejjed u b'xhur sħaħ kull sena mingħajr dawl. L-istqarrija tal-Partit Laburista fakret kif l-aħħar snin il-gvern saħħaħ bil-kbir il-provista tal-enerġija u fl-istess ħin għala impjanti li ma kienu jagħmlu xejn għajr ħsara bħal dak tal-Marsa. U għalhekk li fuq il-ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa, il-Partit Laburista ma jieħux tal-limit mingħand il-Partit Nazzjonalista tal-Heavy Fuel Oil. Iktar u iktar meta fil-pajjiż għaddejjin proġetti kbar bħal tax-shore to ship biex ikompli jsir l-investiment fl-arja nadifa. Fl-istess ħin il-Partit Laburista fil-gvern tellaq proċessi li għandhom iwasslu għal produzzjoni ta' enerġija aktar nadifa biex il-pajjiż ikompli jlaħħaq mal-iżvilupp ekonomiku u anki biex jilqa' l-kundizzjonijiet klimatiċi li qed jinbidlu u li jkomplu jżidu l-provista tal-enerġija. Biex ukoll ix-xogħol fuq it-tieni interconnector u bħalma kien gvern Laburista li lesta l-ewwel interconnector se jerġa' jkun gvern Laburista li lest it-tieni wieħed. Il-Partit Laburista fakkar kif il-pajjiż għandu provista ta' enerġija b'saħħitha u għandu obbligu li jsaħħaħha f'każ ta' emerġenza. Iktar minn hekk l-investiment li għaddej palissa fuq id-distribuzzjoni huwa l-akbar wieħed li qatt sar u se jkompli jibni fuq dak li sar fl-aħħar snin biex pajjiżna jsaħħaħ id-distribuzzjoni bħalma għamel fil-provista. Dan kollu il-gvern għamlu qed jagħmlu fil-waqt li jżomm il-kontijiet stabbli. Il-Partit Nazzjonalista li l-poplu taħlola kontijiet u power stations tal-faħam u l-heavy fuel oil li kienu jimlew li naħat isfel ta' Malta bit-trap iswed u jmardu n-nies. Tem jgħid il-Partit Laburista fl-istqarrija.